Biex nitkellmu dwar l-aqdiet volontari magħna fl-istudio, Professor Kenneth Wain, Kummissarju tal-Aqdiet Volontari. Għasek tal-ġiet fil-studio, Professor Wain, Kummissarju tal-Aqdiet Volontari, il-lek sena kważi f'dil-kariga, x'rol għandu il-Kummissarju tal-Aqdiet Volontari? Sena kif għadt inti għadni kemm bistis sena l-ewwel kummissarju. Ir-rwol tal-kummissarju kif imniżla fil-liġi hija estiża mhux ħażin, imma naħseb illi tista' tinqasam fuq żewġ affarijiet. Waħda minnhom hemm il-funzjoni ta' speċ ta' regolatur illi tara vur diri l-affarijiet fis-settur qed jimxu sew skont il-liġi. U l-parti l-oħra li dak tara l-qalbi hija li kemm jista' jkun tiffaċilita s-settur fis-sens li tgħin l-organizzazzjonijiet volontari biex ikunu biex jimmiljoraw il-performance tagħhom. Fil-konkret, kemm ilek ġifri sena, x'sar biex biex l-Aqdiet Volontari ħossu li verament hemm xi ħadd dal-Kummissarju li b'xi mod jew ieħor qed jimmilita f'din id-direzzjoni. Għandek raġun għax għall-ewwel in-nies iddu ma jidraw għal-liġi. Allura ħaġa li għamilna hija li bdejna l-proċess illi ta' enrollment, vuol diri biex. Japponaw kważi tista' tgħid. Japplikaw biex ikunu fuq ir-reġistru tal-Kummissarju. Dak kien l-ewwel proċess li bdejna. Issa sara nittant dak il-proċess mexa mhux ħażin u sara tant bdejt noħloq l-istrutturi l-oħra ħaġa bdejt noħloq l-istrutturi li għandi bżonn fl-uffiċċju tiegħi għax bdejt mill-bidu. U t-tieni ħaġa bdejt ukoll noħloq l-istrutturi li hemm fil-liġi waħda minnhom pereżempju. Ma fejn għandhom jabbonaw il-laqdiet, x'inhu l-iskop li tabbona? Li tirreġistra li kien nifsek għan jidu. Min mhix ammandatorja, vuol diri l-liġi ma tesiġix illi kull organizzazzjoni volontarja bil-fors trid tabbona, però hemm benefiċċji illi vuol diri u hemm ċerti affarijiet li jekk ma tabbonax m'għandekx aċċess għalihom. Nitik eżempju, pereżempju jekk inti tidħol għal xi programm jew xi proġett tal-EU, l-EU titolbok illi kollu. Tkellmu benefiċċji ħafna drabi nitkellmu fuq benefiċċji fiskali. Iva wkoll, iva wkoll. Ikun hemm ċerti benefiċċji ta' taxxa, pereżempju, reductions ta' taxxa. U bħalissa qiegħed fil-fażi fejn qed ninnegozja biex kemm jista' jkun iwessaw dawn il-benefiċċji ta' VAT ta' affarijiet oħrajn. Kien hemm passoltu f'kull ħaġa fid-dinja qatt ma jkun hemm triq u jiża mingħajr ħofor u toqob biex forsi nuża xi ħaġa li nsir jifhmu. Kien hemm ukoll xi ħaġa problematika li ma fhimx jien li għaqdiet tal-Knisja ma nkitbux mal-Kummissjoni. X'kienet kienet ir-raġuni għal din? Ħaġa naħseb illi mhix eżatta għax hemm ħafna qadiet illi huma tal-Knisja li nkitbu. Imma hemm oħrajn partikularment dawk li jridu direttiva mingħand il-Kurja li s'issa għadhom ma rreġistrawx. U r-raġuni hi li l-Kurja għandha xi diffikultajiet bil-liġi kif inhi bħalissa, tħoss li hemm ċerti affarijiet irridu jiġu ċċarati. Fosthom? Per eżempju, li x'inhu ma l-poteri tal-Kummissarju u koll definizzjonijiet li jkunu jriduhom iktar preċiżi. Waħda minnhom per eżempju xi kwalifika bħala organizzazzjoni volontarja, vuol diri huma naturalment huma għandhom interess u ma wkoll inkwetati li jistgħu jaqgħu taħt ċerti entitajiet, pereżempju parroċċa, rajt li ċertament mhix intisa fil-liġi, però huma jixtiequ li l-liġi tkun iktar preċiża. F'pajjiżi oħra meta nitkellmu dwar aqdiet volontari l-istat qed nitkellmu sa fuq l-Ewropa jeżiġi ħafna obbligi, jiġifieri hemm ċerti obbligi li għandhom x'għas huma trasparenza ta' kif isiru l-affarijiet, l-elezzjoni tal-uffiċjali f'qdiet. U jekk inħarsu ftit l-istorja ta' Malta, mhux ħaġa kbira li pereżempju tinduna li jkun hemm president ta' dalli kienu ilu hemm
20 ta' snin. Dinja xi ħaġa li inti bħala kummissjer tinkwetak jew tgħid tittex tittaċċettaha bħala stat ta' fatt. Jiena tinkwetani fis-sens li jiena nħoss li kwalunkwe organizzazzjoni biex tkun ħajja titkun inkollha ġeddet ruħha. U interessat ħafna u fil-fatt waħda mill-proġetti tiegħi hija kemm jista' jkun li inħeġġeġ iktar żgħażagħ anki permezz ta' kollaborazzjoni mal-Kunsill Nazzjonali taż-żgħażagħ u anki mal-segretarju parlamentari kemm jista' jkun indaħlu iktar żgħażagħ fis-settur tal-volontarjat. Mhux biss għax hemm bżonn li jiġġeddu. Ma kif tista' tirregola ħaġa bħal dik? Kif tista' tirregola? Ma m'għandix qed nirregola dik. Minn tix qed tikkorra. Jiena li nirregola jiena fil-każ tiegħi. Tista' minn flok ma tirregola tikkoraġixxi il-fatt li qagħdiet għandhom ikunu kemm jista' jkun pereżempju replikat il-demokrazija, għandhom jgħixu d-demokrazija. Ċertament, dan huwa l-eżempju li nixtieq li nagħtu. Fil-fatt jiena nħoss li waħda mill- l-ikbar challenges li għandi li nbiddel il-kultura fejn jidħlu l-organizzazzjonijiet volontarji, fis-sens li ndaħlu iżjed trasparenza, iktar demokrazija u iktar kollaborazzjoni fis-settur. Mela tqabbel l-organizzazzjoni politiċi tal-pajjiż, inti kont ġejt intervistat u kont tek. Naqbel li l-partit politiċi għandhom ikollhom finanzjament pubbliku u jsegu regoli ċari. Palissa jgawdu minn eżenzjonijiet speċjali u vantaġġi żlejali fil-kompetizzjoni li jagħmlu lis-settur tal-volontarjat. Ftit kliem inti qed tgħid li meta niġu għall-politika hemm ċertu vantaġġi daw jishom għandhom minflok 11 player għandhom 20 player forsi qas jidhru. U l-volontarjat irid jirrispetta r-regoli kollha. Għaliex il-volontarjat irrid ikun trasparenti, irrid wordir jiena li kun min qiegħed ngħid huwa illi s-settur tal-volontarjat jiddependi fuq fondi, fuq finanzjament. U naħseb illi meta niġu għal dawn l-affarijiet għandu jkun hemm level playing field. Partikolarment meta niġu pereżempju biex nitolbu l-flus mingħand in-nies jisiru public collections. Hemm bżonn inħoss jien li l-ogħla ħaġa nissikkaw il-liġi dwar public collections. Għaliex bħalissa inħoss illi għadha. U t-tieni ħaġa inħoss ukoll li apparti mill nissikkaw il-Public Collections Act għandna bżonn ukoll kif qed tiġi implementata, għandna bżonn ukoll li kif qatt jinhu tinħalaq kultura fejn m'hemmx bżonn enforcement ma' dak li jkun iħossu li għandu bżonn. Fuq kollox qegħdin nitkellmu fuq settur li huwa parti integrali mis-soċjetà ċivili. Żewġ mistoqsijiet forsi nżewżaqhom wara xulxin ħajdu hekk. L-ewwel mistoqsija hija l-kwistjoni tal-volontarjat. Il-nies li jgħixu fin-nostalġija dejjem jgħidu l-volontarjat qiegħed jonqos. Inti bħala ilek hawn ilek f'sena f'dan is-settur. Tinnota differenza fil-volontarjat tal-lum minn 10 sena ilu 20 sena ilu. Naħseb mhux naqas, naħseb li kiber u kiber b'mod kbir vordiri hawn ħafna organizzazzjoni. Il-bżonn li nagħmlu affarijiet mingħajr ma jkollna medalji jew ħanejdu hekk premjiet. Għada teżisti fil-bnija. Iva, naħseb li għada teżisti. U hemm ħafna nies li qegħdin jagħtu vordiri minn ħin tagħhom u mill-impenn tagħhom għal kawżi li jemmnu fihom huma. Jien mhix qed ngħid li kollox huwa perfett u hemm affarijiet ovvjament li hemm bżonn li nitalmuhom u nidrawhom, però by and large hemm numru kbir ta' nies fil-volontarjat li qegħdin hemmhekk for the right reason. L-aħħar mistoqsija, Kenneth Wain edukatur, issa spiċċa kummissar tal-qadiet volontari. Mill-gvern. Mill-amministrazzjoni. Hemm ħafna idejat ħafna drabi, nagħmlu kummissarju, nagħmlu kummissjoni, nagħmlu di. Ħallok timraħ waħdek jew għandek l-għajnuna kollha? 50 sekonda, 40 sekonda. Ifimni, l-għajnuna kollha m'għandix, għandi għajnuna u qed kif għatlek qed nibni l-uffiċċju tiegħi, però din hija liġi ġdida u kull ma jgħaddi żmien iktar qed niskopri ħtiġijiet u bżonnijiet anki biex naqdi r-rol tiegħi skont il-liġi. Għandi bżonn iktar risorsi. Iktar flus? Iktar għandi bżonn risorsi umani għall-uffiċċju tiegħi għaliex ix-xogħol tant hu mifrux illi ma jistax ikun illi bistaf li għandi nikkaverja l-erjas kollha li hemm. Għandek fiduċja li jkollok dul-lejn tirċievi dul-lejn? Ifhimni jiena rrid niddependi minn fuq mill-gvern periodikament ikun hemm il-gvern jidħol f'eżerċizzju fejn jara daqsxejn deployment ta' human resources u nispera li darb'oħra jikkonsidraw li jibgħatu li iktar nies. Professor Kenneth Wain, ringrazzjak tal-ġesfu. Ringrazzja lilek.